Bit-tema il-ġi tal-Maltin, il-Partit Laburista qed ilaqqa konferenza ġenerali straordinarja bla li jkompli bil-proċess ta' tiġdid fiħdanu. Matul il-jiem ta' tlieta u l-erba' l-Amministrazzjoni Laburista flimkien mad-delegati iddiskutaw żewġ emendi statutorji biex fost l-oħrajn il-kumitati lokali ikunu iżjed il-qofol u ċ-ċentru tal-ħidma politika. Il-President tal-Partit Laburista Elik Xiberras spjega ma' News li din id-diskussjoni kienet waħda b'temi li xpunaw il-qudiem id-delegati infushom hawnhekk u ta' elenku ta' waħda mill-mozzjonijiet li votaw għaliha. Finalment ukoll mbagħad kellna wkoll mozzjoni oħra approvata minn din il-konferenza fejn rġajna tajna l-commitment tagħna bħala partit għal dik li hija il-trasparenza fil-tħaddim fiskali tal-partit. Bdana billi issa approvajna wkoll awdituri ġodda, awdituri ta' stoffa, awdituri rinomati li jagħtu garanzija lil kulħadd li Partit Laburista ġenwinament qed jieħu per-sens ta' responsabilità kbira l-obbligi tiegħu taħt il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-qofol ta' din il-konferenza ġenerali straordinarja jintlaq bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela il-ħamis filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay appella lil kull minnu delegat jew tesserat u jixtieq jattendi. Nagħmel appell issa wara daw il-jumej tant interessanti fejn kellna diskussjoni flimkien mad-delegati għada l-Partit Laburista ser jkun qed jiftaħ il-bibin tiegħu mhux biss għad-delegati ma wkoll anke l-membri tesserati. U nagħmel appell biex niltaqgħu hawnhekk ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista mis-sitta ta' filgħaxija il qudiem biex nilħqu anke l-qofol ta' din il-konferenza nnifisha, id-diskors tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela.